Bħalma 41 sena ilu, il-poplu Malti Wawċi għamel l-okkażjoni u ġab laħna qabel il-jiena, hekk ukoll illum qed jissieled biex jikseb il-ħelsien mill-pandemija tal-coronavirus, ħalli wkoll joħroġ rebbieħ bħala poplu wieħed maqut u solidali. F'messaġġ fl-okkażjoni ta' jum il-ħelsien, il-Prim Ministru Robert Abela spjega rilevanza tal-ħelsien aktar minn 40 sena wara u kif il-poplu qed jgħix l-istess esperjenza f'kuntest differenti. In-nies iċċelebraw minkejja li kien hemm min kien se jispiċċa bla impjieg. Mhux faċli tagħmilha. Imma missirietna fehmu li pajjiżna kellu jaħrab jiġri l quddiem meħlus mill-ktajjen tal-passat. Dak li kiseb il-poplu Malti u Wawċi xprunat mill-periddu minnkom intof seħħ wara snin twal ta' sagrifiċċju. Fuq kollox, dak li nkiseb kien possibbli għax il-poplu Malti Wawċi emmen fih innifsu u ma qatax qalbu. Il-Prim Ministru qal li dan huwa l-mument meta l-poplu jrid jagħti priorità lil valuri tal-onestà, l-integrità, l-għoża tal-familja, l-irġulija u l-altruiżmu. Saħaq li dan mhuwiex mument tal-firda u l-kuluri u f'dan iż-żmien ta' prova irridu nibqgħu maqudin aktar minn qatt qabel. Dan huwa l-ħelsien modern li bħalissa qed nissiltu għalih. Il-ħelsien minn pandemija li malli niksbuh inkunu nistgħu nkomplu niksbu, inwettqu u noħolmu aktar għal pajjiżna. Rebħa li qed tiġi mfakra bħala rebħa kbira ta' poplu Malti u Wawċi wieħed, maqut u solidali. Dr. Abela qal li minn dan il-mument irridu noħolqu pedament sod ta' futur isbaħ għal ġenerazzjonijiet tal-futur. Ejja nagħmlu kuraġġ. Jien għandi kuraġġ kbir għax nemmen bisħieħ fil-poplu tagħna. Konvint li minn dan il-mument ta' sagrifiċċju kollettiv se noħorġu rebbieħa. Inrod ħajr li l-kull min ġenwinament qed jaħdem biex nelbu l-isfidi. Ebda grazzi ma biżżejjed għal dak kollu li qegħdin tagħmlu f'dan il-mument. Il-pajjiż kollu grat lejkom. Kemm jingburi bil-poplu Malti u Wawċi kollu. Intant, it-tnejn filgħaxija fuq l-għolja tal-Ħelsien, il-Prim Ministru mexxej Laburista xell l-urna permezz tat-torċa. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.